Ġesu qal kollox hu mitmum. Imbagħad mejjel rasu u rad ruħu. Marija, ommu, kienet wieqfa taħt is-salib. Imnikta, titniet, imbeżza, għajjena, imbikma. F'waqt wieħed ħsibijieta marru lura fi żmien meta flimkien ma' Giuseppi marru jippreżentaw lil binhom Ġesu fit-Tempju. Ftakret fi kliem xmun. Ara, dan se jġib il-waqa' u il-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li imeruh u inti wkoll sejf jinfidlek ruħek. Dakinhar fit-Tempju b'tarbija f'idejha Marija ma setax iżżewweġ il-ferħ mad-tbatija. Kienet staqsiet lilha nnifisha niket bit-twelid ta' ħajja ġdida, niket li ikollok min jgħidatlek ma' niket fli tara li l-ibnek jikber u jissaħħaħ mimli blerf u li il-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Taħt is-salib Marija femet eżatt x'kellu jkun is-sejf li kellu jinfed lir-ruħa. Marija, l-om li baqat sal-mewt ta' binha fuq is-salib. Itterraq, imnikta, imbeżza, għajjina b'tant ħsibijiet, bla saħħa, imbikma f'dan il-wiet ta' dmuħ. Inħares illum lejn Marija bil-wifqa taħt is-salib u bħal nerġa' nara tieħu nifs il-ħajja. Nara lil Marija addolorata f'dik l-om dejjem b'qalba ittaqtaq li tisma' il-misħuta aħbar li binha instab mejjed bit-teħid eċċessiv tad-droga. F'dik l-om li tul dawn is-sentej ta' pandemija għexet mumenti ta' dlam u biża. Tipproteġi u issostni lil binta li hija vulnerabbli. Il-ħsieb li jimqar ftit sintomi ta' influenza jista' jkun il-kaġun ta' tmiem il-ħajja kissira mentalment u psikoloġikament. F'dik l-om li ġurnata fost l-oħrajn għamet bil-ħsejjes tal-bombi u l-isparar. Ta' fuqa senduqa flimkien ma' ulida telqet tħaffef lejn il-frontiera ta' pajjiża mal-Polonja. Imma tajt x'sar minnhom żewġi, ħuti u familti kienet ta' spiss tesklama. Nara lil Marija addolorata f'dik l-om li qed bati fiskiet. Tgħix maqfula fi ħsibiet ta' biża u terrur minħabba vjolenza domestika li hi u wlieda qed jesperjenzaw fil-bejta ta' darhom. F'dik l-om imsalba bil-problema ta' żewġa li jonfoq kull solt li jaqla fix-xorb. F'dik l-om li ġiet abbandunata f'dara stess mill-istess ulieda.
f'dik l-om li ħarqet saħħitha biex tieħu ħsieb żewġa li spiċċa pparalizzat f'siġġu tar-roti wara inċident li kellu fuq il-post tax-xogħol. F'dik l-om li qatt trid tqum mill-ħolma kera li qed tgħix ta' bina li ħareġ filgħodu kmieni għal ġurnata xogħol oħra u baqa' qatt ma daħal lura id-dar. Nara lil Marija addolorata f'dik l-om li qed trabbi lill-ulieda weħeda terfa' l-irwol kemm ta' om kif ukoll tal-missier. Illum dawn l-ommijiet jinsabu ukoll addolorati, wieqfa taħt is-salib, imnikta, imbeżza, għajjiena, imbikma f'dan il-wiet ta' dmuħ. Għax id-duluri ta' Omna Marija mhux biss illum iżda kuljum.